tlaqna bdiet tal-kelb jagħmel bro. Għalfej kelb. Għax lejali, fidil, jekk fucking tweġġaw ħajt back. Oh, out of the fucking system, man. Kompletament. Imma dogs rove in packs. Tkellimni tipo Shakespeareani. Le, fil-sens li il-klib jaħdmu, ikollhom dal-komunitajiet żgħar, meta tara il-kelb fis-selvaġġ, mhux jenna fit-tinja point. Sabiħ, man. Ikunu ġermet, ikunu gruppi, jisom gang. U lealtà bejnietom. U kollha lealtà kbira bejnietom. You know, when the broke coordination Bronx, we survive me, and you know. Mux kulħat jissurvive Bronx, ma jaħseb jina għent. Nordu fl-letrina, għanna fucking niklu xorta. Yes. That's the whole fucking concept. A survivor. The whole concept of surviving. That you don't abide by a system. You don't abide by għanna, jinnaf, jek nġib la xor jimu samur għanna, nġib il-fucking xizzob jgħadu l li t-reġistra anka jgħamad ġil speċjal bla xogħol li mol nirreġistra ma tappella Xitin, I mean, recently I was in a program. Għax il-gvern mis-sujtin, xil-lost jadambu il-gvern, man, għandek fucking part-bajt. U taf taħdem, għana tuża moħħak, għalfejt tkun għanna parti minn sistema li t-terda mill-gvern, għalfejt t-tati dil-power, għax il-gvern jgħatem, waqt li aħna ridu nerda, daħħajtina għana biex fucking nerda. It's so fucking pathetic, man. In-nies jgħidu il-gvern, zid li l-pensjoni, zid li l-paga, zid li jek, ħarġta għanna bil-rib, għax, ma bata mordu għaw xil-lost jgħidu. Relief? Pathetic. You know, it's like, Juħorġu board. Yes, għemmek fettati s-saxħa inti l-daw il-partiti li għanna joffru l-ek għanna l-alla jisfen u d-diemek għax ħantik zjeda jġaħ għalli għamillek fucking budget għal-prima donċi fucking ta' kem ta' 175 il-massa kem ta' ma għandix idea dak l-nis jgħajrom ġaħana għanna fucking zammit l-u jisawx il-fuck jismu għarrajt xta' 175 il-Nescafe euro għanna 1 euro ta' di kif taf Alright, iżom il-prezz, ma Nescafe nixxie, jinek kena għanna 375 sar 475. Oh fuck, man, mela għanna dik il-175 diġa. Mux għad nitkellem yes. You know? Loġika għed titkellem mux politika. Għed titkellem, imma titkellem politika mux partiġana. Insa l-partiġanizmu, jina dej unit nejli huma, jina kolla kon ħadħol fija u bieċi xolta ħabsu so Joseph Sabba, meta tkellimna u tkomna dik il-parti għanna fil-number 26 fil-dana. Meta Bernard batalija biex nitkellem. Ma xkiex kien il-parti 26? Yes, li dan għall-segretarja tiegħu il-programm elettorali li dawk li huma li jivadu t-taxxi, da speċi mhux se nitfgħu il-ħabs iktar tipo nħallu għandna nies anzi ngħinuhom biex iħallsu mensilment dawn il-pagamenti u biex min għandu t-taxxi blura. Min għandu taxxi blura, minn fi żmien Tonio Fenek, ġifieri minn kien hemm maġistrata partikolari mhux se nsemmija. Li kienet titfal għandna nies il-ħabs ishom fucking pastizzi, taf kif? Kien hemm ħafna nies li marru l-ħabs ġifieri. 260. Kemm? Fuq VAT, 260. Wow. 260. And kien hemm każijiet guys, il-moment li tarawni naġġel waqfuni. Le, inti direttura u? Ma hux tessaċ direttura u kaw ma nafx. Mhux il-punt, speċa l-editorial, l-unika editorial, l-unika spiritu editoriali għandu dal-podcast li inħalli dak li jkun fil-libertà. Yes, meta nintaqgħu b'ninda ma nażobbu bħali, għandna taf kif tiġi diskussjoni jisem nieħu drink, għandna nibqgħu nitkellmu, għandna appetizers fucking mawx m'għandux għandi appetizer. Għandi xi ħaġa lik fil-break għandi xi ħaġa lik. Għanna kaxxa tal-manux nifqawa. Manux xinu? Manux huma Craft Bakery jagħmlu ħelu. Dan messaġġ promozjonali. Parti minnu wkoll, però parti minnu li. Nagħmlu reklama manux. Fil-każ eżatt qabel noħorġu għal-break li jmiss jagħmlilna reklam tal-manux. Il-reklam tal-manux. Kemm tistema seksi manux. Li fil-verità tfisser vagabondi u xi ħaġa bil-Franċiż, però għandha. Vagabondi immaġna tkun qed tuħnejka ma' marata da ġeswi manux. Sexy u fucking sexy. Ebda flus li jistgħu ħalsu għal-reklam ta' dak ix-xorta. Sex sells.